Il-Partit Nazzjonalista reġa' mar lura minn dak li qal il-kap tiegħu dwar donazzjonijiet li rċieva mingħand Jurgen Fenek meta kien diġà magħruf li huwa s-sit ta' 17 Black. F'Marzu li għadda meta kien mistoqsi dwar il-flejjes li ħal Partit Nazzjonalista mis-suspettat mandan fil-qtil ta' Daphne Caruana Galizia lil dak li llum Bernard Grech ingaġġah strateġista tiegħu wieġbu hekk. Smajna li l-PN taħt Delija rċieva flus mingħand Jurgen Fenek għal salari għal ħaddiema. Anke wara li konna nafu li kien sit ta' 17 Black. Qed issir investigazzjoni interna ħatati dawn il-flus lura. Jekk kien taw flus, dak il-flus aħna ma rridhomx. Iżda llum f'konferenza tal-aħbarijiet li fiha l-Partit Nazzjonalista talab investigazzjoni kriminali fuq il-Partit Laburista dwar allegazzjonijiet diġà miċħuda u li jmorru lura l qabel kien magħruf Jurgen Fenek huwa s-sit ta' 17 Black. One News taqsel il-President tal-Kunsill Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Markent Nisammut jekk il-flus li ħal partit ta' Bernard Grech traddux, iżda bit-tweġiba tiegħu der ċar biżżejjed li dak li qal Bernard Grech ma jistax jittieħed b'serjetà. F'Marzu Bernard Grech kien qal li se jagħti l-flus lura li kien ta' Jurgen Fenek meta kien imorru għandu sħabhom sa ftit ilu. Tafu tgħidulna kemm tajtu lura sa issa? Mela mindu kien sar magħruf illi Jurgen Fenek huwa s-sit ta' 17 Black, il-Partit Nazzjonalista ma daħħal l-ebda donazzjoni mingħand Jurgen Fenek. Xhieda ġuramentata tal-ex kap tal-Midja Nazzjonalista Pier Portelli quddiem il-bord tal-inkjesta pubblika dwar il-qtil ta' Daphne Caruana Galizia tajt kif il-grupp ta' Jurgen Fenek kien qed jagħti flus biex jitħallsu l-pagi tal-ħaddiema tal-Midja tal-Partit Nazzjonalista. Dan fl-2019 meta kien diġà magħruf li Jurgen Fenek huwa s-sit ta' 17 Black.